Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma daħlet fi ftehim ieħor li se jwassal għal iktar enerġija rinnovabbli. Din id-darba ftehim għall-GRTU li permezz tiegħu twaqfet il-kumpanija Malta Energy Limited. Malta Energy Limited se tiżviluppa żewġ solar farms li flimkien se jipproduċu megawatt fis-sena ta' enerġija rinnovabbli. Dawn is-solar farms huma ta' 13,000 metru kwadru kull wieħed u se jkunu f'Taċenċ, f'Għawdex u fil-Mellieħa, spjega ċ-Chairman tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma Mario Zamit. Qal ukoll li dan kien possibbli wara li kienu identifikati ġibjuni proprjetà tal-Korporazzjoni stess li jistgħu jkunu pjattaforma tajba għall-panelli solari. Il-Ministru Konrad Mizzi li preseda l-iffirmar tal-ftehim qal li Malta Energy Limited se tagħti spinta l quddiem kemm lill-ekonomija lokali kif ukoll lill-miri ta' pajjiżna dwar l-enerġija rinnovabbli. Speċjalment meta wieħed iqis l-istandard Ewropew li pajjiż jipprovdi mill-inqas 185 megawatt fis-sena minn din it-tip ta' enerġija. Sissa aħna din is-sena qed nipproduċu man 90 megawatts mill-pannelli fotovoltaiċi. Ġifieri xi ħaġa importanti ħafna rivoluzzjoni li għamilna tul dawn l-aħħar snin. Aħna biħsiebna tul ix-xhur snin li ġejjin sa 2020 nilħqu t-target tagħna permezz li ninstallaw il-pannelli min naħa tal-privat kemm fil-barrieri kif ukoll disused quarries u il-rooftops tal-fabriki wkoll. Aħna persważi li kif ilħaqna targets fl-2014, 15 u 16 hekk se nagħmlu sa 2019 meta 10% tal-enerġija ġenerata se tkun ġejja propju minn enerġija nadifa. Il-President tal-GRTU Bela qal li kumpanija bħal din kienet ħolma tal-GRTU għal snin sħaħ u saħaq li Malta Energy Limited ma nħolqotx għal dawn iż-żewġ siti biss. Ovvjament ma nispiċċaw dawn aħna bil-ħsieb li dil-kumpanija mhux ma nħalqitx għal dawn il-ġustiti biss, ħankomplu għaddejji fuq il-fabriki fejn il-possibilità li jkun hemm dil-kumpanija tikber mano mano mal-ispazji li konna available kemm Malta u kemm Għawdex. Ftehim simili sar ukoll mal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin.